Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, ninġebru ħanejdu fl-imkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, int wett is-saltna tiegħek li ċkejknin u l-umli. Enna nimxu fi triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inkomplu eżis semmija din il-ħajja jekk sabiħa li qegħdin naqraw mill-ktieb tant sabiħ u tant popolari, Storja ta' ruħ. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna. Konna ekku l-aħħar darba qegħdin naqraw kapitlu 3 li sejħilhom snin ta' niket mill-1881 sal-1883. Did-darba se semmilna l-ewwel tqarbina ta' ċelin, il-ferħ kbir li ħasset din Teresina. Imbagħad sa turina in-niket kbir li waqa' fuqha meta oħta Pauline li kienet magħżula bħala it-tieni jom biex ngħidlek tidħol fil-Karmelu. Sa tkellimna ħafna fuq marda stramba li ġiet fuqha u anki d-bissima tal-Verġini jimbirka din Teresina. Tkompli tgħidilna li l-Aziza oħta
ċelina kienet is-sollif tagħha f'kull problema li kienet tidħol fiha. Issa sa nsibuha tikteb fuq dak li ġrala wara li daħlet oħta fil-Karmelu. Ġiet marda fuqi, tajti li żgur kienet ġejja mid-demonju mimli illa minħabba dħul tiegħek fil-Karmelu. Rid jitħallas minni għat-tort li l-familja tagħna kellha tagħmillu fil-ġejjieni. Għax kellhom jidħlu huma wkoll fil-Karmelu, iżda hu ma kienx jaf li s-sultana ħelwa tas-sema kienet qiegħda tħares lil fjur ċkejken dajjef tagħha li kienet titbissimlu mill-loli tat-tron tagħha u kienet qiegħda tħejji ruħha biex twaqqaf it-tempesta fil-waqt li fih il-fjur kien sejjer jinkiser bla ma jsib fejqan. Tkompli tikteb li lejn l-aħħar tas-sena kien fis-sena 1882 tajt qabadni wġeħ ta' ras li ma seta' jieqaf b'xejn. Imma li ma ġelniex insofri wisq hekk li stajt nibqa' sejra bl-istudji tiegħi u ħadd ma der inkwitat minħabba fija. Dan baqa' sejjer sal-festa tal-Għid tal-1883. Il-papà kien mar Pariġi ma' Mari u Leon. It-tija kienet ħadet lili u lil ċelina għandha. Darba fil-għaxija, it-tiju ħadni ftit miegħu u beda jkellimni dwar il-mama u fuq ħafna tifkiriet ta' qabel bit-tjubija kbira illi misli qalbi sa fil-qiegħ tagħha. Hekk li bdejt nibki minħabba fek qal li kelli qalbi żgħira wisq li kien jeħtieġ li ħafna li naħseb fi ħwejjeġ oħra. U flimkien ma' Titi għamel il-fema li jagħtina ħwejjeġ li joġbuna matul il-vaganzi tal-Għid. Dakinhar fil-għaxija kellna mmorru ċ-ċirku Kattoliku fejn jistgħu jiddevertu ftit, jieħdu anke xi affarijiet spiritwali. Imma t-tija billi rat li kont tajjena ħafna ġelet nimur fis-sodda waqt li kont qiegħda ninżaqbadni bħal tkexkix stramp. Tita ħasbet li kont ksaħt wisq u għattitni sewwa bil-kutri u dawritni bil-flixken tal-ilma sħun. Imma xejn ma seta' jnaqqas ir-roda li kienet qabditni u li baqgħet fuqi kważi il-lejl kollu. It-tiju hekk kif ġie lura miċ-ċirklu Kattoliku flimkien mal-kuġini tiegħi u ma' ċelin baqa' mistaġeb għall-aħħar meta rani f'dik il-qagħda li huwa hemmen li kienet gravi ħafna. Imma li ma ridx jgħid dan sabiex ma jbeżżax lit-tija. Il-għada ma rifittex lit-tabib nota li dan ukoll kien ħaħsib lill-ommhom qabel mietet. Dan it-tabib ħasibha bħalma ħasibha t-tiju li jien kelli marda gravi ħafna li qatt ma kienet laqtet tifla hekk żgħira. Kollha kemm huma tħawdu waħda sewwa. It-tija kellha żommni għandha u ħadet ħsiebi b'imħabba kollha ħlewwa tas-sew materna. Meta l-papà ġie lura minn Pariġi flimkien ma' ħuti akbar minni, Amy laqethom b'wiċċ hekk imqares illi Mara ħasbet li jiena kont miet. Din Amy kienet il-koka tal-familja Gurin ta' tija fejn kienet bħalissa Terezi qiegħda hemmhekk marida. Imma din il-marda ma kienitx biex jiena mmut imma l-istess bħal dik tal-Azzru sabiex Alla ikun imsebbaħ. U hekk ġara ta' bilħaq. Bit-telqa tal-għaġeb falla tal-imsejken mis-sir tiegħi li ħaseb li bintu ċkejkna kienet sa tiġġennen jew kienet sejra tmut.
Hekk ġara wkoll bit-telqa falla li wrid Mari. Kemm sofrit minħabba fija, kemm għandi nibqa' nafula għal dak kollu li għamlet miegħi bla ma ħarset lejn il-ħtiġijiet tagħha nfisha. Qalba kienet nebbaħa b'dak li kont inkun neħtieġ u ta' bilħaq li l-qalb ta' tasal biex taraf kull ħtieġa wisq aktar minn dik ta' tabib. Għax tifhem x'inhu dak li jkun jaqbel l-aktar għal-marda ta' wlieda. Din li msejkna Mari kellha tiġi tgħix għand it-tija. Għax ma setax ikun li jaħduni lura fid-dar ta' missieri b'dana kollu il-loti tal-libsa reliġjuża lil Pauline kien fil-qrib. Għax Pauline kellha kienu fil-fatt kienu tawa l-isem ta' Swora Niese ta' Ġesu. U din ħadet il-libsa reliġjuża fis-6 ta' April tal-1883 għalkemm kien hemm minfhem li Therese kienet preżenti għaċ-ċerimonja żgur li mhux hekk minħabba l-età tagħha tħallit biss tara lil Pauline libsa ta' arusa fil-pallatorju. Daw ta' madwari bdew jaraw kif ma joqgħodux jitħattu dwar dan qudiemi ġifieri dwar il-festa ta' uħta, għax kienu jafu kemm kont inħossa bitqila. Ma jien kont li tkellem fuq hekk ta' sekwiet. U kont ngħidilhom li kont se nkun tajba biżżejjed biex immur nara lill-Ażiża Pauline tiegħi. Fis-sewwa kollu Alla ma rridx iċaħħadni minn dan il-faraġġ jew aħjar dan Ġesu rid ifarraġ lill-arusa Ażiża tiegħu li kienet soffrit kbir minħabba l-marda ta' xkejkna binta. Jien innotajt li Ġesu ma jridx iġarrab lill-uliedu fil-jum tal-erusija tagħhom. Għax dan il-jum jeħtieġ li jkun bla sħab, ran minn qabel tal-ħlewwiet tas-sema. Mhux urina dan fil-5 darbiet għax qed tgħid 5 darbiet tal-4 ħuta u l-vestizzjoni tal-4 ħuta. Pauline, Mari, Leon, Ċelin, fl-imkien ma' dik tagħha infisha. Hija tikteb dan il-kliem. Oħta Ċelin kienet għada kif ħadet il-libsa reliġjuża fil-5 ta' Frar tal-1895. Stajt mela nanna lill-madri Ażiża tiegħi noqgħod bil-qiegħda fuq il-koppita u nimliha biż-żejl. Stajt nitaxxa biha hekk kollha ġmiel bil-libsa bajda tagħha ta' arusa. Għada kien jum sabiħ f'nofs it-tiġrib imdallam tiegħi. Imma għadda jiġri malajr kelli nirkeb il-vettura li ħaditni l-bot sewwa minn Pauline, il-bot sewwa mill-Karmelu Ażiż tiegħi. Wara li rat lil Pauline f'jum l-investizzjoni tagħha, Therese ittieħdet mill-ewwel issa fid-dar ta' missiera brama reġgħet lura għand it-tija. U l-għada reġgħet attak qawwi tal-marda misterjuża u stramba tagħha. Tajt meta wasalna id-dar ta' missieri eduni fis-sodda minkejja li jien bdejt niżgurhom li kont infejqa għal kollox u li ma kont neħtieġ ebda kura oħra. Ja ħasra lija. Dan ma kienx għadu ħlief il-bidu tat-teġrib tiegħi. Il-għada rġejt ħassejt dak li kont ħassejt fil-bidu tal-marda li sarit li gravi li skont ma setgħu jaħsbu l-bnedmin ma kellix infiq aktar minna. Lanqas naf kif naqbad infisser marda ekstramba. Imbissa nemmen bisħieħ li kien xogħol id-demonju. T-tiju tagħha bil-professjoni tiegħu fl-ispiżerija kellu esperjenza kbira tal-mart u l-mediċini. Hekk kien jaħseb ukoll. U hekk xedu li kienu jaħsbu ħafna oħrajn. Li kienet ġifieri li dak li ġara kien xogħol id-demonju. B'dana kollu għal żmien twil
Wara li kont fiqt minna, emmint li kont għamilt apposta li nkun nidher ma niflaħx u dan kien martirju veru għal ruħi. Dan għettu lil Mari li bit-tjubija tagħha tas-soltu mill-aħjar li setet żguratni li ma kienx hekk. Dan għettu wkoll fil-qrar u l-konfessur ra kif jikkalmani billi qalli li ma setax ikun li nagħmel ta' birruħi li nkun marida sal-punt li kont imrat. Alla l-imbirek li bla dubju rrid isaffini u fuq kollox jumiljani ħallini b'dan il-martirju ġewwieni sa dħul tiegħi fil-Karmelu fejn hemmhekk id-direttur spiritwali neħħili d-dubji kollha tiegħi b'ċaqliqa waħda ta' idu. U minn dakinhar bqajt kalma għal kollox. Biex ħaġa tal-għaġeb li jien emmint li kont nidher marida bla ma kont ta' bilħaq għax kont ngħid u nagħmel ħwejjeġ li ma kontx inkun sibt fihom. U kuljum kont nidher qisni mitlufa f'dillirju u ngħid ħwejjeġ li ma kellhomx sens. Dana kollu jinżgura li ma kienx hemm waqt wieħed li fih kont nieqsa mill-użu tar-raġuni. Ta' sekwiet kont nidher bħal nintilek minn sensija u ma stajt nagħmel lanqas li ċken taħriek hekk li żgur li kont inħalli lil kulħadd jagħmel li jrid u koll joqtolni. B'dana kollu kont nisma' kull ma kien jintqal madwari u għadni niftakar kollox. Darba ġrali li bqajt għal-ħin twil bla ma stajt niftaħ għajnejja. U stajt niftaħhom biss għal waqt wieħed meta sibt ruħi waħdi. Nemmen li d-demonju kien irċieva xi seta' fuqi minn barra imma ma setax jersaq lejn ruħi jew lejn l-ispirtu tiegħi jekk mhux biex inebbaħni b'ħafna beżgħat qawwija quddiem xi ħwejjeġ, ngħidu aħna quddiem rimedji l-aktar sempliċi li għal xejn kienu jagħmlu minn kollox biex neħodhom. Imma l-keballa ħalla li d-demonju jersaq lejja, batli wkoll anġli li stajt nara. Mari kienet dejjem ma' ġenb is-sodda tiegħi tieħu ħsibi u tfarraġni bil-ħlewwa tahom qatt ma wriet l-inqas sinjal ta' dwejjaq għalkemm jien kont nagħtiha ħafna x'tagħmel u ma kontx inħalliha titlaq minn ħdejja. Kien jeħtieġilha titlaq biex tmur tiekol mal-papà. Iżda ma kontx nieqaf insejħilha fil-ħin kollu li ma kienitx tibqa' ħdejja. Victoire li kienet tieħu ħsiebi dak il-ħin xi drabi kien ikollha bil-fors tmur biex tfittex lill-Ażiża mamà kif kont insejħilha. Meta Mari kien jeħtieġilha toħroġ biex ikun jew biex tmur il-qudiesa jew biex iżżur lil Pauline, f'dawk il-każi ma kont ngħid xejn. It-tiju u t-tija kienu twajbin ħafna miegħi. Il-Ażiża t-tija tiegħi kienet tiġi kuljum u tġibli magħha 1000 ħaġa tajba. Ħbieb oħra tal-familja kienu jiġu jżuruni wkoll, imma jien tlabt bil-ħniena lil Mari biex tgħidilhom li ma xtaqx li jkolli dawn iż-żjajjar. Ma kontx nieħu gost nara n-nies bil-qiegħda madwar sotti iħarsu lejja bħalli kont xi ħadd rari. Iż-żjara waħdanija li kont nieħu gost biha kienet dik tat-tzijiet tiegħi. Min wara din il-marda lanqas nista' nfisser kemm kibret imħabbti lejn dawn it-tzijiet għax fimt dejjem aħjar li dawn ma kinux għalija xi qraba ordinarji. L-imsejken missier tagħna
kellu 1000 raġun meta kien itennilna sikwiet il-kliem li għadni kif ktiebt. Aktar il-qoddim kellu jara bajnejh u nnifsu li ma kienx mar imqarraq u issa mis-sema għandu jħares u jbierek lil dawk li dawruh b'attenzjoni hekk mimlija mħabba. Jien għadni f'dan l-eżilju u billi ma nafx kif nurihom kemm nafulhom m'għandix ħlief mezz wieħed biex infarraġ lil qalbi. Li hu nitlob għal dawn ir-raba li nħobb li kienu u għadhom hekk twajbin miegħi. Leon kienet ukoll tassew twajba miegħi din uħta oħra, kienet tara kif tferraħni mill-aħjar li satat. Xi drabi jien ġelta tbati minħabba li satat tifhem sewwa li għalija ħadd ma seta jieħu post Mari. U l-Aziza ċelin tiegħi x'ma kienitx tagħmel għal tariż tagħha. Fil-ħdud minflok ma tmur tagħmel xi dawra kienet tibqa' magħluqa ġewwa għal sigħat sħaħ biex tkun ma' tifla imsejkna li kienet qisha waħda bela. Għattajta li nfisha Teres. Tassew li ridet tkun l-imħabba biex ma kinux jaħarbu minni. Eżis sħuti. Kemm ġeltkom issofru. Żgur li ħadd ma ġabilkom tbatija daqskemm ġibtilkom jien u żgur li ħadd ma rċieva imħabba daqskemm imlejtuni biha intom. B'xorti tajba għad ikolli s-sema biex inħallaskom għax il-arus tiegħi huwa għani ħafna u nista' nieħu mit-teżori tiegħu ta' mħabba biex irroddilkom għal mid-darba aktar għal dak kollu li soffrejtu minħabba fija. L-akbar faraġ għalija meta kont marida kien li waslit li jitra minn Polin. Rajta u rġajt rajta sakemm kont nafa bl-amment. Darba madri Aziza tiegħi intbat li għall-loġġ tar-ramel tas-sigħat u waħda mill-pupi tiegħi imlibsa ta' karmelitana li infisser il-għena tiegħi kienet xi ħaġa li ma tistax tkun. It-tiju ma kienx kuntent. Qal li minflok ma jaġġelni noqgħod naħseb fil-Karmelu kienu kun aħjar li jnaħħu li kull ħsieb tiegħi minn moħħi. Ma jien bil-maqlub kont inħoss li kienet it-tama li f'xi jum inkun karmelitana li żammitni ħajja. Il-gost tiegħi kien li naħdem għal Polin. Kont nagħmel ħwejjeġ żgħar bil-kartun u x-xogħol ewlieni tiegħi kien li noqgħod nagħmel kuruni tal-margariti u l-fjuri rqaq kaħlanin għal Verġni Mbirka. Konna fix-xahar sabiħ ta' Mejju u l-ħolqien kollu kien imżejjen bil-fjuri u kien ifur bil-ferħ. Kien biss il-fjur ċkejken li kien imaxxex u qisu niexef għal dejjem, tajta li nfissa l-fjur ċkejken maxxex għax kienet għadha ma tiflax. B'dana kollu dan kellu xemx ħdejh u din ix-xemx kienet l-istatwa mirakoluża tal-Verġni Mbirka li għal darbtejn kienet kelmet lil mama. U ta' sikwiet ħafna il-fjur xkejken kien idawwar il-korolla tiegħu lejn din il-kewba imbirka. Jum minnhom rajt il-papa dieħel fil-kamra ta' Mari fejn jien kont mixħuta. Lil din ta' ħafna muniti ta' deb dera fuqu li ta' niket kbir u qalilha tikteb Pariġi biex tara li jitqaddes xi qudies fil-Knisja tal-Madonna tal-Vittorji.
ħalli l-Verġni mbirka taqla l-fejqan l-imsejkna bintu ċkejkna. Kem ħassejtni imqanqla nara l-fidi u l-imħabba tar-re għażiż tiegħi. Kont nixtieq ngħidlu li kont imfejqa, imma diġà kont tajtu żejjed minn dawn il-ferħat foroz. Ma kinux ix-xewqa tiegħi li setgħu jagħmlu xi miraklu u kien meħtieġ wieħed biex infiq. Iva, kien meħtieġ miraklu u kienet il-Madonna tal-Vitorji li għamlitu. Darba l-ħadd waqt li kienet qiegħda ssir in-novena tal-Qudiesa. Mari ħarġet fil-ġnien u ħallitni ma' Lejon li kienet qiegħda taqra ħdejn it-tieqa. Fi ftit minuti bdejt insejjaħ leħen baxx, mama, mama. Lejon imdorrija tismani dejjem nagħmel dawn is-sejħat ma ta' tebda każ tiegħi. Dan dam sejjer fit-tul, imbagħad jattilha bleħen aktar qawwi. Mari fl-aħħar ġiet lura, rajta sewwa diela, iżda ma nistax ngħid li għarafta. U għalhekk bqajt ngħajjad bleħen dejjem ola. Mama, kont qiegħda nsofri bosta minn din il-ġlida qawwija u li ma tistax titfisser. U forsi Mari kienet qiegħda ssofri aktar minni. Wara li għal xejn tħabat u reġgħet ħabtet biex turini li kienet ma' ġenbi. Flimkien ma' Lejon u Ċellin niżlet għall-kopp ħdej sotti. Waqt li taret lejn il-Verġni mbirka talbita bħeġġa ta' om li titlob il-ħajja ta' binta. U Mari kisbet dak li xtaqet. Illum nifqu għawez is-semmija dal-boħra naraw ekku il-miraklu li sar ma' din il-qaddisa. Jallum nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses.